Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li se jkun qed jitqassam iċ-ċekk tar-rifużjoni tat-taxxa biż-żieda mħabbra fil-budget għal-2022 dan flimkien ma' ċekk ieħor separat biex tkompli tiġi stimulata l-ekonomija ta' pajjiżna filwaqt li dan ikompli jsostni lil familji Maltin u Għawċin fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Dan b'investiment totali massiġġ ta' 70 miljun euro fil-bwiet tan-nies. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana f'Marsa Xlokk, Dr. Abela spjega kif miż-żieda fiċ-ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa se jkunu qed igawdu mal-kwart ta' miljun ħaddiem Malti u Għawċi. Għal dawk il-ħaddiema li t-taxxa tinqatalhom b'komputazzjoni singola, iċ-ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa żdied minn massimu ta' 80 euro fl-2021 għal massimu ta' 125 euro fl-2022. Għal dawk il-ħaddiema b'komputazzjoni miż-żewġa din iċ-ċifra telet għal massimu ta' 140 euro minn 95 euro li kienet is-sena l-oħra. Dan fil-waqt li għal dawk il-ħaddiema li t-taxxa ta' dħul tinqatalhom bħala ġenituri, iċ-ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa żdied minn massimu ta' 90 euro għal massimu ta' 135 euro. Intant, iċ-ċekk addizzjonali se jkunu qed jirċevuh ma' 380,000 persuna. Fil-fatt, pensjonanti u persuni fuq benefiċċji soċjali se jkunu qed jirċievu ċekk ta' 200 euro, dan fil-waqt li ħaddiema u studenti se jkunu qed jirċievu ċekk ta' 100 euro. Din l-injezzjoni ekonomika tal-kupru mill-pandemija hija ekwivalenti daqs il-vouchers tal-100 euro li kien tal-Gvern waqt pandemija. Din hija inizjattiva imnebħa minn prinċipju wieħed li dan se jibqa' l-Gvern tal-inċentiv u mhux il-Gvern tal-kastig. U kif kontettilkom meta nħarġu l-vouchers malli tirċievu dawn iċ-ċekkijiet sarfuhom u gawduhom mal-familji tagħkom. Brabta ma' din l-aħbar mill-Gvern, il-Prim Ministru Robert Abela tenna li l-moment li ninsabu fih huwa wieħed sabiħ importanti ħafna biex insostnu l-irkupru ekonomiku. Fakkar kif l-aħħar sentejn il-Gvern ħa miżuri kbar biex isalva l-ekonomija u bekk fost oħrajn l-impjiegi u n-negozji f'pajjiżna. Dan b'miżuri bħal dik tal-Covid Weight Supplement. B'riżultat ta' dan il-Prim Ministru rimarka li llum pajjiżna għandu lanqas rata ta' qatt fl-istorja tiegħu. Brabta mal-inflazzjoni li qed tisperjenza d-dinja kollha, il-Prim Ministru rimarka kif Malta ma raġ żieda fil-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuel grazzi għall-interventi tal-Gvern. Li kieku ma intervjenejniex bħala Gvern bejn żieda fil-prezzijiet tal-elettriku u żieda fil-prezzijiet tal-fuels, kull familja f'pajjiżna kienet ikollha żieda ta' 500 euro fis-sena. Dik hija r-realtà. 500 euro żieda fil-prezz tal-enerġija, fil-prezz tad-dawl u fil-prezz tal-fuels kieku aħna bħala Gvern ma intervjenejniex tajna l-appoġġ u erfajna dik iż-żieda aħna. Il-Prim Ministru rimarka l-importanza ta' dawk il-miżuri mwessejn u ġodda li qed inid il-Gvern illum biex il-poplu Malti jkun fost l-aktar mejjun bi kwalità ta' ħajja tajba fl-Ewropa u fid-dinja. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana spjega li minkejja l-previżjonijiet li s-sena li għaddiet tagħlaq b'deficit ta' 11.1%, issa dan mistenni jinżel għal 8.1%. B'hekk dan il-marġinu ta' biżżejjed spazju li l-Gvern jantiċipa sfidi ġodda bħal żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels. Il-Ministru Caruana rimarka wkoll li dan kollu jista' jsir għaliex il-finanzi tal-pajjiż jippermettu li dan isir u b'hekk din l-aħbar hija xhied oħra ta' kemm l-ekonomija Maltija hija waħda reżiljenti u b'saħħitha. U spjegaw wkoll li għaddejja ġmila l-ħidma mal-imsieħba soċjali dwar il-mekkaniżmu rivedut dwar il-kumpens għall-għoli tal-ħajja. Preżentajnilhom dokument tekniku ħalli nifhmu fejn irridu immorru. Kienet laqa li damet irrid ngħid 3 sigħat, kienet laqa tajba ħafna fejn issa kulħadd ħajmur jagħmel xogħlu ħalli fl-aħħar ta' Marzu kilban irid nerġgħu nintaqgħu nieħdu il-proposti ta' kull organizzazzjoni u flimkien mbagħad nibdew naslu għal xi forma ta' kompromess sabiex ikun hemm mekkaniżmu addizzjonali illi jikkumpensa n-nies meta jkun hemm bżonn il-ħtieġa.